Irċevuti għal pastizzi mir-Rabat u energy drink minn Paċeville kienu infissra bħala rabtiet ġenwini ma' Malta biex biljonarji barranin jingħataw iċ-ċittadinanza Maltija permezz ta' passaport mill-iskema tal-IIP li ħema minn wara dar kulħadd il-Partit Laburista qabel l-2013. U ma' dawn l-aħħar manuvri li ġew żvelati mill-Malta Independent u l-Malta Today, manuvri li jiżdiedu ma' aktar aħbarijiet xokkanti li smajna fl-aħħar jiem dwar din l-iskema. L-iktar rabtiet ġenwini komuni preżentati mill-applikanti huma biljetti tat-titjira u prenotazzjonijiet ta' lukandi. Ħafna applikanti għadu għal ftit jiem flokandi lussużi madwar il-pajjiż minflok għal żmien twil fi proprjetà mixtrija jew mikrija kif stipulat mill-kriterji biex persuna tingħata ċittadinanza. Uħud preżentaw irċevuta ta' ġelat, oħrajn għamlu gym memberships jew xiri ta' ħobs, toothpaste, fażola jew ħalib minn supermarket. Dawn kollha inħassu li huma ġenwini biżżejjed biex il-Gvern jaċċetta l-applikazzjoni u jagħti l-passaport. F'nofs dawn il-kontroversji hemm il-kumpanija Henley & Partners li kienet tieħu ħsieb dawn l-applikazzjonijiet. Fl-aħħar jiem, rapporti fil-gazzetti iwrew kif din il-kumpanija kienet preparata mill-Partit Laburista b'din l-iskema qabel ma tħabbret b'mod uffiċjali mill-Gvern Laburista. Issa, rapporti qed jgħidu li d-deputat Laburista Alex Muscat, illum segretarju parlamentari għaċ-ċittadinanza, ġie msemmi minn Henley & Partners bħala l-contact person tagħhom fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Emails li kienu leaked juru kif meta dawn il-miljonarji kienu se jaslu Malta biex jixtru l-passaport, kienu jinħolqu protokolli biex il-barranin jiżgiċċaw lill-midja u biex iżjara qasira tagħhom f'pajjiżna tkun waħda mingħajr xkiel. Fuħut minn dawn l-arranġamenti jidher li kien involut is-Segretarju Parlamentari Laburista. Mistoqsim il-medja, Alex Muscat qal li ma kellu l-ebda irwol fil-programm tal-IIP. Dejta li ħarġet bħala riżultat tal-kollaborazzjoni tal-hekk imsejħa Passport Papers turi li Henley & Partners għamlu użu minn persuni meqjusa bħala introdutturi li jingħataw persentaġġ tal-profitti li jsiru meta jgħinu biex jattiraw klijenti biex isiru Maltin. Filwaqt li l-applikazzjoni tal-preżentatur tal-Labour Karl Stanjo Navarra biex ikun wieħed minn dawn l-introdutturi ġiet miċħuda, Brian Tonna u Karl Cini kienu l-ewwel introdutturi awtorizzati taħt din l-iskema.